Ħafna staqsew jekk hux qed ikun hemm konsegwenzi fuq il-persuni li jfiequ mill-COVID-19 u aktar kemm jgħaddi żmien, aktar ma qed jinstabu każi ta' persuni li sfortunatament għalihom il-virus qed ikun ta' konsegwenza fuq is-saħħa. Dwar dan tkellem il-virologu Chris Barbara waqt li kien intervistat fuq il-programm NetLive. Fil-maġġor part tal-każijiet le, dawk li kun għaddielu u ma kellu konsegwenzi ta' xejn. Però rajna nies iva li mhumiex rari, imma laqas huma komuni, illi baqa' jkollhom dak li ngħidulhom sekwele, konsegwenzi, tajjeb, konsegwenzi fit-tiroide, konsegwenzi fil-muskoli, fil-qalb, eċetera. U dawk qed insegwhom. Rajna 3 każijiet ukoll li qed ninvestigawhom ukoll fejn kellhom il-COVID u reġa' ħarġilhom sintom. Chris Barbara kien mistoqsi dwar ir-rata ta' trasmissjoni f'pajjiżna. Żgur qiegħda iktar minn wieħed bħalissa għax dik hija reproduction value u hija importanti għaliex fuqha tista' tieħu ċertu deċiżjonijiet l-R factor kif inhi. Biex tniżżel l-R factor dejjem irid ikun naqqas l-opportunitajiet biex il-virus se jittieħed. Barbara saħaq li rridu nsibu bilanċ, però jispera li fix-xhur li ġejjin ikollna l-għajnuna permezz tal-vaċċin u stqar li jista' jkun li sal-aħħar tas-sena jkollna l-ewwel tilqima li mbagħad inkunu rridu nistennew xi xhur sakemm issir il-produzzjoni tagħha biex tkun tista' tasal għand kulħadd. Waqt li kienet jitkellem fuq Net Television, Chris Barbara stqar li hawn in-nies li jdumu ikaxkru bil-COVID għaliex l-immunità tagħhom ma tkunx bħal ta' ħaddieħor u tkellem dwar l-importanza li tittieħed it-tilqima tal-influenza, speċjalment fix-xitwa hekk kif il-coronavirus u l-influenza huma simili ħafna fis-sintomi. Minħabba dan il-fatt kull min ikollu sintomi u mħeġġeġ li jmur jagħmel swab test li se jkun jista' juri jekk persuna jkollix il-COVID-19 jew l-influenza. Il-virologu tkellem dwar l-importanza tal-użu tal-maskri, l-iġene u d-distanza soċjali li huma l-uniċi metodi biex nirribattu l-virus.